Insellmilkom, illum il-ġimgħa 8 ta' Mejju, festa tal-Madonna ta' Pompej. Nilqakom għal-Quddisa u r-Rużarju mexxija mill-Isqof Joseph Galjakurmi. Matul din il-Quddisa nitolbu għat-tfal b'mart terminali biex bl-interċessjoni tal-Madonna il-mulej jieqaf magħhom u jfejjaqhom. Nitolbu wkoll għall-ġenituri u l-qraba tagħhom biex quddiem id-tbatija kifra ta' din id-dinja jirrikorru għan Ġesu li fl-Evanġelju tal-lum jgħidilna jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Illum namlu it-tifkira tal-Madonna ta' Pompej, nħarsu lejn Marija u nitolbu għal-grazzja li minna nitalmu kif inqedu il-fiduċja tagħna f'Ġesu, ħajmexxina hu, ħajkunu it-triq, il-verità u l-ħajja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla għajn tal-ħelsien u s-salvazzjoni tagħna għati widen għat-talb li fiċ-ċokon tagħna qegħdin nagħmlulek. Int li fdejtna bid-demm li jibnek xeret għalina, għamel li aħna ngħixu bik u li fik iseħħilna dejjem insibu s-sliem u l-ħarsien minn kull deni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa jitkellem fis-sinagoga ta' Antjokja ta' Pisidja. Pawlu qal: Ħuti u li tabram, u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, li nnabgħat Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalemm u l-kapijiet tagħhom ma għarfux lil Ġesu. U anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kundannawh għall-mewt. Għalkemm ma sabux fuqiex setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, nisluh mis-salib u qeduh f'qabar. Imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalemm u li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar li l-wegħda li Alla kien għamel lil missirijietna temma għalina li aħna wliedhom billi qajjem lil Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm. Ibni int, jien illum nissiltek. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sion, l-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u qalli: Ibni int, jien illum nissiltek
Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u tru fl-art bi priża tiegħek. B'virga tal-ħadid int tkissirhom, bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. U issa slaten ifmu sewwa. Twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lil mulej bil-biża' u bir-roda f'riġleħ busu. Flimkien, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tħallux qalbkom titħawwad. Emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmuru nħejjilkom post, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tumas qallu mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu, jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tħallux qalbkom titħawwad. Dan hu il-kliem li Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, kliem ta' konsolazzjoni, ta' inkoraġġiment. U dal-kliem jgħidu propju fl-aħħar ċena. Ftit qabel ma kellu jgħaddi mbagħad minn dik il-passjoni ħarxa u l-qtil brutali tiegħu. Qalhom dan il-kliem lid-dixxipli tiegħu. Għaliex kien jaf li fil-fatt id-dixxipli tiegħu kienu sejrin mhux biss jitħawdu ma jitħarbtu. Kif jgħaddu minn dik l-esperjenza kera qarsa tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu, id-dixxipli tiegħu kellhom jaħarbu li f'wieħed kollha ħarbu. Imma Ġesu jgħidilhom tħallux qalbkom titħawwad u jgħid għaliex. Emmnu f'Alla, emmnu fija. Hija din il-fidi f'Alla illi kellha tmexxihom il-qudiem f'dawn il-mumenti bsin. Metuma jaraw minn barra l-ħażin jirbaħ fuq it-tajjeb. Il-vjolenza fuq il-paċi. L-inġustizzja fuq il-ġustizzja. Il-mewt fuq il-ħajja. Id-dixxipli kellhom jiftakru f'dal-kliem wara li Ġesu qam mill-mewt għax fil-fatt qabel meta għadda mill-passjoni il-mewt tħawdu. Ma wara kellhom jiftakru dan il-kliem li qal Ġesu. Ma fejn is-salib kien hemm Marija ommu u Ġwanni u ftit nisa li veru għexu tal-kliem ta' Ġesu.
tħallux qalbkom titħawat, emnu falla, emnu fija. X'inhu il-messaġġ li jgħid lilna llum? Aħna wkoll ngħaddu minn mumenti diffiċli fil-ħajja tagħna fejn kultant nistgħu naħbtu nitħawdu jew nitħawdu. Jista' jkun nitħawdu għax nippruvaw nagħmlu l-ġid u minflok naqilgħu fuq wiċċna u ngħidu hekk sew tagħmel it-tajjeb u ħlief il-kontrarju ma ssibx. Jista' jkun nitħawdu għaliex ngħaddu minn esperjenza ta' tradiment, speċjalment fil-familja, esperjenza meta xi ħadd jittradik jew jilagħbek u inti tgħid jekk konna ħaġa waħda kont tant nafda fih ara fiex ġabni. Jista' jkun nitħawdu minħabba ċirkustanzi bħalma qed ngħixu din tal-pandemija illi tħarbat il-ħajja taqlibha ta' taħt fuq, tħarbtilna l-programmi tal-ħajja, toħloq l-inċertezza fuq il-futur ukoll u kultant anki esperjenzi taqsim il-qalb fil-familja stess. Jista' jkun nitħawdu għaliex ngħaddu minn l-esperjenza tal-mewt ta' xi ħadd għażiż għalina u aħna ngħidu ara dan jasla forsi kien żgħir jew kien tant qalbu tajba għax kellu hekk jispiċċa issa. Jew din kienet mara tant għamlet il-ġid. Ngħaddu aħna minn esperjenzi bħal dawn. U il-kelma li Ġesu hija kelma importanti għal ħajjitna għax tfakkarna. Jgħidilna Ġesu emnu falla, emnu fija, hija l-fidi falla li tmexxina l-qudiem f'dawn is-sitwazzjonijiet ibsin. Ma tfissirx li mhux se ngħaddu minnhom, li ma ngħaddux minn dbatija, ma ngħaddux minn uġieħ, ma ngħaddux minn esperjenzi tas-sew li jfixkluna fil-ħajja tagħna. Imma Ġesu qed jgħidilna l-fidi falla hija li aħna npoġġu l-id tagħna fl-id tiegħu ħajjakkumpanjana hu, ħajmexxina hu f'dawn il-mumenti ibsin. U meta għandna lilu miegħu għandna tassew l-inkoraġġiment l-għajnuna li għandna bżonn f'dawn il-mumenti ibsin. Meta Ġesu jgħidilna jiena miegħek, inti miegħi, aħna nimxu flimkien u mmexxik il-qudiem f'dawn il-mumenti bsin. Tolbu għalhekk il-mulej biex jagħtina l-grazzja ma nħallux il-konfużjoni u t-taħwid fil-ħajja jelbuna imma nqegħdu l-fiduċja fih li jakkumpanjana u li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Irresqu issa t-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-bxara tajba lil bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħtina l-grazzja li nqedu l-fiduċja tagħna fik u tmexxina inti l-qudiem fil-mumenti bsin tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha. Illum mod speċjali niftakru fit-tfal li huma morda b'mart terminali biex intattihom l-għajnuna lilhom, il-familjari tagħhom, il-kull min qed jagħtihom is-servizz li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jħossuhom abbandonati u iżolati biex ikollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu lejn ommok Marija, l-om tagħna wkoll illi takkumpanjana fil-mixja tagħna f'ħajjitna.
nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U resqu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija, slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna, żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek, bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott ta' nartu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott ta' d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej mill-idejk is-servizz. Liġi tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Diżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Dejjem nistqarru glorja tiegħek iżda fferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej intilgħin ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs tat-tilħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu,
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqgħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miej għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġen Qazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostoli Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħħanniex fit-tiġrib, issa ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassalna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fiti tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ma jistaqlix il-tol taħt is-saqf tiegħi, iżdejjed biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu fl-imkienet qarbina tax-xewqa billi ngħidu din it-talba. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha ninfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħaj lil-Alla. Nitolbu flimkien it-talba tar-Rożarju, illum aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Madonna ta' Pompej li tant ħeġġiġna għal din it-talba tar-Rożarju. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna, ħarissna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u għere l-għaraq tad-demm. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżinata kuljum għatina l-lumat. Minna nbid baq naffar minnu ħati għalina. Għaddaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni għamen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlupanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtan għamen. Islim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlupanina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtan għamen.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien minbidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna tubietna. Ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-irwih kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun tritint kif is-sema da fl-art. Għobżina kull-jumma, għafninna nubietna bħalma nafru minnu għati għalina, l-għaddaħannix fit-tġrib, iżda l-isna mid-denja. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta nammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna tubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun tritint kif fis-sema da fl-art. Għobżina ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna nubietna palma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewta. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twiet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' missieru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna l-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Att Lopalina mitembin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twiet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missieru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum llum, għafrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina,
La taħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma talbtana ta' kitwinet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna għarisna minn nar tal-infern u ġenera kolla u għin id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Slima lik sultana, taħnina, ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għali xaħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolf u f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan turufna ment il-Ġesu, frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina, opija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema fl-art. Għabżnat kull-jum matina l-lum. Għafrinna n-nubietna bħalma nafru minn uħati għalina. Laddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Disa Marija Malla tlopalina mitimbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuq. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Liżjed safja. Itlopalina. Liżjed nadifa. Itlopalina. U xebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħniena.
اطلب علينا شبدية مربوطة مع الله اطلب علينا مرة قدوسية اطلب علينا ترون تلرف اطلب علينا بيدو تلفرحتانا اطلب علينا أمارة l'Spirito Santo اطلب علينا أمارة كل grazia اطلب علينا أمارة كل تيبة اطلب علينا وردة ميستيكا اطلب علينا torrita David اطلب علينا torrita Lavorio اطلب علينا دارتا الداب اطلب علينا أركة الربطة الجديدة اطلب علينا بيبتا السما اطلب علينا كوبة فيلودو اطلب علينا صحة المرضى اطلب علينا كنت المدنبين اطلب علينا فرج المنكتين اطلب علينا عينونة الإنسارة اطلب علينا سلطنة الأنجلي اطلب علينا سلطنة البطريركي اطلب علينا سلطنة البروفيتي اطلب علينا سلطنة الأبوستلي اطلب علينا سلطنة المارتري اطلب علينا سلطنة الكونفسوري اطلب علينا سلطنة الفيرجني اطلب علينا سلطنة القديسين كلها اطلب علينا سلطنة منسلة من الأول تبع اطلب علينا سلطنة متلة السما اطلب علينا سلطنة الروزاريو مقدس اطلب علينا سلطنة الفاميليا اطلب علينا سلطنة الباتشي اطلب علينا حروفتنا لتنهد نبيت الدنيا أحفرنا نطلبوك ملي حروفتنا لتنهد نبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك ملي حروفتنا لتنهد نبيت الدنيا هن لينا اطلب علينا قديسة أم الله جيكوني سقلنا داك لوادنا كريستو وقال اللي ريت لي ما تحبينا تلانجلو لبنتيك يصير بنيدم في الجوف تالفرجم قدسة ماريا عطينا نطلبوك ليلنا نستقروا أم الله لنكونوا ميونين متر بتاعها بلستس كريستو سيدنا آمين طلبة لسان ميكيل أركانجلو ادخل علينا في التأبيدة كن انت لنونتانا كونترا الحزن وتنسيس الديمونيوم إرازنوا ولا نطلبوك بالحرقة انت لقوة في وسط قطايات السما ادفع بالقوة تعالى في الإهتى الانفال للشيطان والسبيريت تهزينا الأخرى ليتجروا في الدنيا التلفين تلارواح أمين وقالنا اللي في دان الساكرامنت سلاجب حليتنا التفكيرة الباسيوني تياك عطينا نطلبوك لنقيموا المستيرو الجسم والدم تياك اك لنحسوا فينا بالعادة داك اللي ربحتنا الفدوة تياك انت لتيش السلطن الديم تديم يكون امبيرك الله امبيرك لسم مقدس تيو امبيرك جسو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم امبيرك لسم تجسو امبيرك القلب مقدس تيو امبيرك الدم عزيز تيو امبيرك جسو في السانتسمو ساكرامنت تلارتال امبيرك l'Spirito Santo Paracleto امبيرك الكبيرو مالا ماريا سانتسيما imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha.
Imbirek itlu glorjus taħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kastismu taħħa. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 tixxandar qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Marsa Xlok fil-festa tal-Madonna ta' Pompej. Hemmhekk l-Arċisqof Charles Scicluna ser jiċċelebra qudiesa u jitlob ukoll is-supplika lil Madonna ta' Pompej kif ukoll ir-Rużarju. Għadda is-Sibt festa ta' San George Preka, l-Arċisqof jiċċelebra qudiesa mill-kappella ta' Sittna Marija tal-Midalja Mirakoluża il-Bla tal-Bajda. Din tixxandar dirett fuq TVM2 fid-9:30 ta' filgħodu. Wara l-qudiesa jixxandar dokumentarju Il-Bixra ta' Dun George, produzzjoni tas-Soċjetà tal-Mużew. Is-Sibt filgħaxija fis-7 tixxandar qudiesa għaż-żgħażagħ li tkunu tistgħu issegwuha fuq il-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta kif ukoll fuq il-website www.knisja.mt. Ninformakom ukoll li l-ħadd li ġej jum l-Omm il-qudiesa bil-Malti fid-9:30 ta' filgħodu u qudiesa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2 jixxandru mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa. Grazzi tal-li kontu magħna, il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Insemmilkom.